ħabbret il-mewt tal-kap tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta Lorenzo Vella. Vella li kellu 43 sena miet wara li ħakmu kanċer terminali u ħala jibkuh lil martu Cheryl u l-żewġ uliedu. Huwa kien inħatar fl-irwol li kellu fl-ewwel ta' Marzu tas-sena l-oħra wara esperjenza ta' 15-il sena fl-affarijiet Ewropej fi Brussell u fil-Lussemburgu u anke fis-servizz pubbliku hawn Malta. Sa dakinhar kien iservi bħala rappreżentant permanenti ta' Malta l-Kunsill tal-Ewropa fi Strasburgu. Lil Lorenzo Vella konna smajna bih lura f'Marzu tal-2016 meta u martu dakinhar 20 ġimgħa tqala kienu sfaw vittmi tal-attakk terroristiku li kien seħħ fl-ajruport ta' Brussell u li ħasat il-ħajja ta' 22 persuna. Esperjenza li f'kumment li kien tal il-One News ħallit impatt kbir fuq ħajtu. Wara l-attentati ta' 22 ta' Marzu naħseb illi mhux biss inħoss li Brussell inbidlet imma naħseb illi l-perspettiva tiegħi lejn il-ħajja u lejn kif inġib ruħi f'postijiet pubbliċi naħseb inbidlet għal kollox. Illum naħseb illi nixtieq nirringrazzja dawk l-eroj illi qatt ma jissemmew. Fosthom pereżempju il-mara tiegħi l-ewwel waħda illi wara li weġġajt jiena kienet hi 20 ġimgħa tqila illi refatni minn mal-art u kaxkritni l-barra mill-ajruport u mit-tifrik kollu li kien hemm ġol l-ajruport. Lorenzo Vella kienu kol protagonist ewlieni għall-laqgħa tal-Med9 li saret f'Settembru li għadda f'pajjiżna fejn kienu li ħabbar li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienet se tiġi għattini darba f'pajjiżna. Fost dawk li selmulu kien hemm il-Prim Ministru Roberta Bela li qal kif huwa mnikked bit-telfa ta' Lorenzo li ta' servizz impeccabbli lil pajjiżna u f'żożitu fil-Partit Laburista. Ingħaqad miegħu il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borg li bagħat il-kondoljanzi tiegħu lil martu u wliedu. Il-Partit Laburista flimkien anke ma' ministri u deputati oħra laburisti fakru wkoll il-memorja ta' Lorenzo. Fi stqarrija maħruġa minn żgħażagħ laburisti ġie mfakkar kif huwa serva bħala Segretarju Ġenerali tal-Fera bel-2002 u l-2003 u l-2004 u l-2008. Fost il-ħafna tislimiet spikka l-messaġġ fuq Facebook tal-uffiċċju li kien imexxi Lorenzo Vella fejn kitbu li huma mniktin bit-telfa tiegħu. Kitbu hekk meta ingħaqad magħna ftit aktar minn sena ilu, Lorenzo ġab miegħu enerġija, entużjażmu u viżjoni li taw nifs ta' ħajja ġdida lir-rappreżentanza. Il-kondoljanzi tagħna lil martu u wliedu, lil familtu u lil maħbubin tiegħu.